Is-sibt se tkun qed issir il-votazzjoni sabiex ikunu eletti l-membri tal-Eżekuttiv Nazzjonalista, elezzjoni li fija mistennija jiġu eletti 6 nisa u 6 irġiel. Kollox għal din l-elezzjoni tefgħu n-nomina tagħhom 25 persuna, b'9 minnhom ikunu nisa, 10 irġiel, 4 żgħażagħ u 2 għawċin. Fil-każ tal-listi taż-żgħażagħ u l-għawċin, dawk li tefgħu n-nomina huma awtomatikament eletti minħabba li ntefgħu nomini skont kemm huwa meħtieġ mill-Istatut tal-Partit Nazzjonalista. Jikkummenta l-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut. Nhar is-sibt il-Kunsilliera tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit għandhom il-fakultà li jivvotaw biex jażlu minn ħajkunu dawn ir-rappreżentanti tagħhom fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit. U mbagħad eventwalment mill-Kumitat Eżekuttiv jiġu maħtura jew imġedda l-uffiċjali tal-partit, bħas-Segretarju Ġenerali u l-komplement tal-uffiċjali. Elezzjoni għal daqstant importanti, kulħadd għandu jiġi jivvota fid-dar ċentrali bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar u ġewwa l-headquarters sub-headquarters ta' Sannat Fawdex bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar. L-elezzjoni tas-sibt li ġej se tinżamm bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà u bejn id-9 ta' filgħodu u 3 ta' wara nofsinhar fis-Sub Headquarters ta' Sannat. S'issa diġà vvutaw 16.5% tal-kunsillieri fil-votazzjoni bikrija li saret it-tnejn filgħaxija sabiex ikunu eletti l-membri tal-Eżekuttiv Nazzjonalista. Is-sibt filgħaxija mistennija li jkunu magħrufa 12 persuna li se jiġu eletti. Imbagħad il-ħadd se jkun qed jintemm il-Kunsill Ġenerali bit-tema Niġġedddu għal pajjiżna fejn fost l-oħrajn se jsir id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.